Wit omor u wieħed mill-widien li minnu bdiet tinġabar informazzjoni bħala parti minn proġett wiesa li għandu lan li jħares l-ambjent naturali tal-Gżejjer Maltin, b'mod partikolari r-riżorsa Naturali Tal-Ilma. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għall-Enerġija u l-Ilma Joe Mizzi qal li l-proġett għandu importanza strateġika fil-qasam tal-immaniġġjar tal-ilma. Dan bl-iskop li Malta tlaħħaq mad-domanda għall-ilma fil-waqt li tassigura l-użu sostenibbli ta' din ir-riżorsa. Il-proġett Life River Basin Management Plans beda ftit aktar minn sena ilu bl-entità Ambjent Malta se tkun responsabbli mill-implementazzjoni tal-proġett. Il-prinċipal xjentifiku ta' Ambjent Malta, Alex Borġgalja, qal li r-riżultat finali tal-istħarriġ se jara l-iżvilupp ta' ħdax-il masterplan u linji gwidi tekniċi għal numru ta' widien. Ħanibdew nagħmlu surveys tal-widien bdejn issa minn frar, ħandumu sena, ħanibdew niġbu informazzjoni dwar l-idroloġija u dwar l-ekoloġija, l-biodiversità, anke l-użu tan-nies fil-widien u din l-informazzjoni mbagħad setejn biex niżviluppaw masterplans u technical guidelines għal numru ta' widien, ġifieri tista' tgħid il-maġġoranza tal-widien f'Malta u għawdex li jiġu rappreżentati fi 11 il-catchment. Dan il-proġett se jikkunsidra l-ilma fil-widien, l-ilma tal-pjan, l-ilma tal-baħar kif ukoll il-produzzjoni tal-ilma mill-impjanti tar-reverse osmosis u tan-new water. Il-Ministru għall-Ambjent Jose Herrera iddeskriva l-widien bħala l-pulmun tal-pajjiż. Qed isir dan l-istudju biex wieħed jara kif l-aħjar l-stream tal-ilma u l-encashment tal-ilma jiġi preservat, għal sfortunatament matul is-snin minħabba l-iżvilupp u l-intħil tal-bniedem saret ħsara f'dan ir-rigward. Qal li kif jintem l-istudju se jintażlu żewġ widien fosthom wit omor bħala proġett pilota biex jiġu implementati interventi indikati mir-rapport. Is-Segretarju Parlamentari Aron Farrugia qal li l-programm LIFE u l-għodda finanzjarja Ewropea biex tgħin lil Malta tilħaq il-miri ambjentali. Dan huwa wkoll proġett illi qed jiġi finanzjat fost ħafna proġetti oħra u tajjeb ngħid li dawn ma' fondi Ewropej illi żamm il-Kummissjoni Ewropea u allura hemm mod kompetittiv kif il-pajjiż irid jikkompeti ma' pajjiżi oħra biex nagħmlu proprju proġetti bħal dan li qed naraw illum. Qal li l-proġetti finanzjati mill-programm LIFE qed jikkontribwixxu għan-natura, biodiversità, ekonomija ċirkolari u kwalità ta' ħajja aħjar għal kulħadd. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.